Gvern ġdid sa mill-ewwel ġranet tiegħu f'din il-leġislatura kien kapaċi jieħu deċiżjonijiet fil-qasam tal-ġustizzja u l-intern, deċiżjonijiet intenzjonati li jirranġaw is-sitwazzjoni preżenti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u fis-sigurtà tal-pajjiż. Dan qalu l-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallija waqt li kienet jitkellem waqt l-aġġornament u b'riferenza l kritika li għamel aktar qabel id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi. Jason Azzopardi fil-Parlament kien kritika l-fatt li warrant officer fl-Armata u wera l-appoġġ tiegħu lill-Partit Laburista u qal li huwa lest li jikkundanna dan l-aġir jiġi minn fejn jiġi. Kien għalhekk li l-Ministru Mallija fil-Parlament staqsa lix l-istess Jason Azzopardi ma kkundannax fuljet tal-istess Partit Nazzjonalista li juri ritratt uffiċjali u wieħed jista' jidentifikaħ fil-Forzi Armati bħala propaganda li ntużat mill-Partit Nazzjonalista. Il-Ministru Manuel Mallija appella lil Jason Azzopardi